Il-legal notice li daħlet fis-seħħ ftit tal-jemilu dwar il-ħin li fih għandha tindaq il-mużika fil-Belt Valletta għajmet kontroversja sieħa. Dan kif bosta residenti tal-Belt kif ukoll operaturi kummerċjali li investew flushom fil-kapitali huma kontra in-nuqqas ta' bilanċ li jġib miegħu dan l-avviż legali. Minkejja dan il-membri tal-Kabinet tal-Prim Ministru Robert Abela ftit li xejn qed jisimgħu ir-rabja ta' bosta residenti Beltin wara l-aħbar li numru ta' stabbilimenti fil-kapitali se jibqgħu idoqqu l-mużika sas-sija ta' filgħodu. Bil-Ministru tat-Turiżmu jagħmilha ċara li fil-Parlament se jkun qed jivvota favur li din il-legal notice tibqa' fis-seħħ. Ġimgħa tkun qed tivvota li tibqa' din il-legal notice fis-seħħ? Iva, jien ħadd nivvota. Minkejja li residenti ħafna minnhom oġġezzjonaw. Jiena il-vot tiegħi jmur biex nżommu legal notice tal-Gvern. Il-ġimgħa filgħodu staqsejna lill-istess Ministru jekk kellux ilmenti dwar din id-deċiżjoni illi ħa il-Gvern ta' Abela. Kellek ilmenti dwar il-legal notice dwar il-mużika fil-Belt Valletta? Jiena personalment ma kellix il-menti le. Iżda persuni li tkellmu ma' dan l-istazzjon stqarrew li huma stess waslu personalment l-menti tagħhom lill-Ministru fosthom operaturi ta' boutique hotels. Possibbli ħadd mal-menta miegħek residenti nies fil-kummerċ, ħadd possibbli ma kellek li kemm l-ibdalment? Nies fil-kummerċ gur li le, għaliex nies fil-kummerċ huma persuni li naħseb li ħadu gost. Ukoll fil-Belt, Nies li ħadu gost biha. Dwar din id-deċiżjoni li l-mużika fil-Belt tibqa' tindaqsa s-sija ta' filgħodu, l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti qalet li l-Gvern qas biss indenja ruħu jikkonsulta magħha. Deċiżjoni li fi kliem l-MHRA stess qed tpoġġi f'riskju kbir li l-Belt Valletta issir destinazzjoni oħra ta' nightclubs. L-MHRA qed tgħid illi din m'għandix tkun il-mira ta' kull min għandu għal qalbu il-prinċipju ta' tkabbir ta' turiżmu sostenibbli. Importanti li jkun hemm l-infurzar neċessarju biex da kollu jiġi osservat. L-MHRA ħarġet stqarrija bit-tħassib tagħha li ma sarix konsultazzjoni u ħafna affarijiet. L-MHRA jiena tkellimt magħhom, hemm diversi affarijiet li jridu jiddiskutu dwar il-Belt Valletta nkun niskun fil-jiem li ġejjin. Palissa qed ikompli jikber tħassib fost numru ta' sidien ta' postijiet ta' akkomodazzjoni fil-Belt Valletta dwar kif din il-legal notice se tkun il-kaġun li l-Belt Kapitali titlef l-identità tagħha, speċjalment mat-turisti li jiddeċiedu li joqogħdu fil-Belt propju minħabba dawn il-karatteristiċi uniċi. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu ħa azzjoni immedjata u ressaq mozzjoni fil-Parlament sabiex titwaqqaf din il-legal notice il ħareġ il-Gvern minn wara dar kulħadd.